Permezz ta' post fuq il-paġna ta' Facebook, il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li l-ħadd ġew irreġistrati 63 każ ġdid ta' coronavirus. Peress li rkupraw 11-il persuna minn din l-imxija, issa l-każijiet telgħu għal 609 kemm ilha li feġġet il-pandemija f'pajjiżna f'Marzu li għadda. B'hekk, in-numru ta' każijiet totali ta' COVID-19 sa mis-7 ta' Marzu li għadda s'issa huwa ta' 1411 persuna. Il-każijiet ta' COVID-19 irrappurtati għadhom qed jiġu investigati b'10 każijiet konfermati minn Paċivil u 7 każijiet brabta ma' familja li kellhom kuntatt ma' każ attiv. 9 persuni pożittivi għal coronavirus kellhom kuntatt ma' każ attiv ieħor, filwaqt li 6 oħra kienu kollegi ma' każ attiv li nstab jimilu. Il-każi impurtati kienu 4, filwaqt li 33 persuna ma jafux minn fejn laqtu dan il-virus. Fl-istatistika mħabbra l-ħadd mill-Ministeru tas-Saħħa ntqal li l-immigranti pożittivi għal COVID-19 li waslu fi xtutna ġimgħat ilu tneħħew minn din l-istatistika minkelli dawn qed jibbenefikaw mis-Servizz tal-Kura tas-Saħħa ta' Malta. Għalhekk Net News mill-ħadd se jibqa' jagħti t-total kollu sabiex il-pubbliku ikun infurmat bid-dettalji tal-każi kollha, inkluż dawk tal-immigranti. Intant, l-editorjal tal-gazzetta The Sunday Times of Malta ċanfar mill-ġdid lill-Gvern talli għadu qiegħed iwieżem bejn l-ekonomija jew jissalvagwardjax is-saħħa tal-poplu Malti Wawċi, tant li din in-nuqqas ta' deċiżjoni qiegħda tipparalizza lill-Gvern. Dan wassal il pajjiżna jitniżżel fil-lista l-ħamra ta' destinazzjonijiet, inkluż tar-Renju Unit. Id-dikjarazzjoni ta' vittorja fuq il-coronavirus minn Robert Abela u Chris Fern kienet maġla skont l-editorjal għaliex il-kontroll tas-sitwazzjoni intilef ħakkatajn bil-permess tal-attivitajiet tal-massa u b'inqas ta' testing fl-ajruport. Kawżi oħra li l-editur jelenka għal mod kif il-Gvern tilifha kienu l-messaġġi konfliġġenti tiegħu brabta mal-pandemija u d-dikjarazzjoni ta' inkoraġġiment mill-Prim Ministru biex il-poplu jgawdi s-sajf bil-Maltin jibdew jerħu l-attenzjoni u l-kawtela li osservaw fil-bidu tal-pandemija. L-editorjal jistaqsi għalfejn domna seklu biex iddaħħlu ċerti miżuri. Dan kollu se jkollu riperkussjonijiet fatali fuq l-ekonomija u dawk vulnerabbli, temm jgħid l-editur tas Sunday Times.